L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings ikkonfermat ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għal pajjiżna. Dan minkejja l-effetti negattivi tal-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. L-esperti ta' Fitch magħrufa li ma jħarsu lejn wiċħat attribwixxew dan ir-rating pożittiv għal pajjiżna fuq numru ta' fatturi differenti. Ewlenija fosthom kienet il-mod ta' kif irpiljat l-ekonomija Maltija fl-2021 mill-effetti negattivi tal-pandemija tal-COVID-19. Hawn l-esperti nnutaw kif il-prodott gross domestiku kiber b'9.4% fl-2021 biex bekk qabeż sew it-tbassir ta' Fitch f'Novembru ta' 5.7%. Għal din is-sena Fitch qed bassar li pajjiżna jesperjenza tkabbir ta' 4.2%. Tkabbir li ġie rivedut minħabba l-fatt li ma kienx hemm stennija li l-ekonomija Maltija tirpilja b'tant saħħa filwaqt li ttieħdu wkoll in konsiderazzjoni l-invażjoni fl-Ukrajna u s-sanzjonijiet imposti fuq ir-Russja. L-esperti ta' Fitch jinnutaw ukoll kif tul din is-sena s-settur turistiku f'pajjiżna ser ikompli jirpilja sew filwaqt li l-konsum privat u s-servizzi ta' esportazzjoni ukoll mistennija jkomplu jiżdiedu anke fl-2023. Fattur ieħor għal din ir-rating pożittiv immens għal pajjiżna skont Fitch kien il-mod ta' kif il-gvern intervjena biex jilqa' l-inflazzjoni li laqtet mhux biss lil pajjiżna iżda lid-dinja kollha. Fil-fatt l-esperti ta' Fitch jgħidu kif il-familji f'Malta b'mod ġenerali ma ġewx affettwati miż-żidiet fil-prezzijiet tal-elettriku u l-gass. Hawn intqal ukoll kif il-Gvern Malti kommess li jibqa' jilqa' għal dawn iż-żidiet. Fitch tirreferi wkoll għad-defiċit fiskali ta' pajjiżna li minn 9.5% fl-2020 niżel għal 8% fl-2021. Fitch tbassar li din is-sena dan mistenni jinżel għal 6.4% filwaqt li fl-2023 mbagħad mistenni jinżel għal 5.5% tal-prodott gross domestiku, 1.4% inqas milli kienet bassret l-istess aġenzija f'Novembru tas-sena li għaddiet. Madankollu hawn Fitch tinnota kif parti sostanzjali minn dan id-deficit sar minħabba għajnuna relatata ma' miżuri tal-pandemija u dawk li għamlu tajjeb għaż-żieda fl-inflazzjoni. Fil-fatt 245 miljun euro jew 1.6% tal-prodott gross domestiku marru għall-għajnuna relatata mal-pandemija filwaqt li 210 miljun euro jew 1.4% marru għall-għajnuna biex tiġi mitigata iż-żieda fl-inflazzjoni. L-Aġenzija ta' Kreditu tinnota wkoll l-impenn ta' Gvern Laburista ġdid li fil-pjan ta' reżiljenza u irkupru qed jikkommetti li jsaħħaħ l-oqsma ġudizzjarji u dawk ta' kontra l-ħasil ta' flus. Fil-fatt Fitch tipponta wkoll lejn id-deċiżjoni fl-2021 li Malta titpoġġa taħt proċedura ta' aktar monitoraġġ mill-FATF. Madankollu sostni li din ftit li xejn kell effett fuq l-ekonomija Maltija. Xhieda ta' dan huwa l-irkupru kbir li esperjenzat l-ekonomija Maltija. Hawn l-esperti ta' Fitch jinnutaw ukoll kif Ġunju Malta tista' titneħħa minn din il-proċedura wara spezzjoni mill-FATF f'April ta' din is-sena. Fuq Twitter il-Prim Ministru Roberta Bela laqab sodisfazzjoni rating ta' Fitch għal pajjiżna u semma kif dan huwa xhieda tal-kontinwità tal-politika ekonomika tal-Gvern għal-leġislatura li jmiss. Il-Prim Ministru aċċena wkoll rimarki li għamlu l-esperti indipendenti li qalu li l-familji Maltin qed jiġu protetti mill-inflazzjoni internazzjonali fil-prezzijiet tal-enerġija.